Tradizzjonalment, l-għasel hu magħruf l-aktar fi żmien Sant'Alena, jiġifieri fl-eqel tas-sajf. Iżda persuna li trabbi n-naħal ħadet sorpriża li ma bħala hekk kif fl-ewwel ta' April kien jeħtieġ li tibda tieħu l-għasel mill-qafas tan-naħal madwar 4 xhur qabel mistenni. Net News kellem ma' David De Bono fejn spjegalna kif jaħseb li dan il-fenomenu seħħ. Il-klima kienet pożittiva, kienet b'nazzi, allura kellu ċans jaħdem iktar, fehmtu, kellu ħafna fjuri u bussa nħallu hemmhekk għax ngħidu suppost dak ix-xahar jew qed naqtaw. De Bono qal li dan kien possibilment ukoll minħabba l-fatt li l-post jinsab fix-xajra u b'hekk peress li x-xemx titla' minn dik in-naħa ta' Malta, dan kien tajnuna wkoll. Il-proċess tal-għasel jibda bl-imżamma tan-naħal fejn imbagħad meta jasal iż-żmien in-naħal jiġu separati mill-qafas mimli għasel li jkunu għamlu n-naħal stess għal xhur sħaħ. Wara ikun imiss li l-għasel jinqala minn mal-qafas permezz ta' żmillatur. Biex finalment jgħadduh minn passatur u jitpoġġa fi fliexken għall-bejgħ. De Bono spjegalna aħjar dwar il-proċess li jieħu n-naħal biex finalment jittieħed l-għasel. Tieħu ħsiebu tara li ma jkollux mart u importanti li ma jkunx bil-ġuħ jekk tara li m'hawnx biżżejjed għalf. Tħallatlu it-sokkor fi żmien li qed jibni l-bejta mal-ilma biex ikollu biex jibni u il-proċess jieħu l-ħin tiegħu u meta tara li għandu l-għasel tajjeb li wasal biex ibiġġu fih, tgħid li tieħu l-għasel tieħdu qabel ibid ġol dak il-xhieda biex ikattar il-dawl. Staqsejna wkoll kif bdiet din il-passjoni lejn il-ħarsien tan-naħal għall-għasel li ma' passjoni ilha biss sena. Qatt ma kont intenzjonat l-rabbi għax ma kontx nifhem fih u kelli ħafna ma xiex nieda. Insorta li ġibt ħaddim mill-Eġittu li huwa tajjeb ħafna fuq it-tamal, jiġifieri jaf idakkar, jaf meta jinqata', jaf jiżbor. U dan insorta fissat fuq in-naħal, rabbi n-naħal l-Eġittu u professional fuq in-naħal daskom u professional fuq it-tamal. U ħajjanni, dejjem jgħid li għandek post tajjeba u għandek is-siġar taċ-ċitru, jkollu ħafna fjuri, nrabbu n-naħal u kull fejn immorru idur mal-ħitan u jissammu biex jarem xi ferħ naħal biex naqbduh. U bdejna, badna wieħed minn għal-ħalfar u llum għandna 12 kaxxa.